Jumejn ilu One News ċandar kif il-Ministru Austin Gatt u n-nies tiegħu qegħdin jippreparaw parti biex jiċċelebraw ir-rebħa tal-le. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Canvassers ta' Austin Gatt hija ppjanata għan nhar il-Ħadd bil-lejl fl-akwati ta' San Pawl il-Belt. Qabel jaslu hemm diġà ftehmu li jġorru lill-Ministru tagħhom f'Carcade u Tpaqpiq mat-toroq tal-ewwel distrett. Meta ħriġna din l-istorja kienu diversi dawk li jagħmlu kuntatt ma' One News biex jgħidu li mhux ser ikun Austin Gatt u n-nies tiegħu biss illi ser jiċċelebraw. Sorsi ta' min jorbot fuqhom semmew kif l-istess ħaġa ser tkun qed issir minn Edwin Vassallo fil-Mosta. Bħalu għaddejjin preparamenti minn nies tad-Deputat Nazzjonalista Xarlo Bonnici u anke Beppe Fenekadami li ser jagħmel ċelebrazzjoni f'Birkirkara. Austin Gatt, Xarlo Bonnici, Edwin Vassallo u Beppe Fenekadami huma figuri ewlenin fil-Partit Nazzjonalista li ħadu pożizzjoni uffiċjali kontra d-divorzju. Il-kol tkellmu b'mod konservattiv, Austin Gatt jeddet illi jirreżenja jekk il-Partit Nazzjonalista jieħu pożizzjoni favur id-dħul tad-divorzju.